Pal kien bniedem li jpoġġi lil sħabu u lill-familja l-ewwel u qabel kollox. Hekk ġie deskritt l-Ungeriż Pal Lenġel li tilef ħajtu bejn il-lejl ta' 22 u 23 ta' Awwissu wara inċident li kellu bil-mutur tiegħu fi triq il-Kosta. Lenġel li twieled f'Ottubru tal-1969 f'Debrecen, l-Ungerija, ġie f'pajjiżna 6 snin ilu fejn kien jaħdem bħala taxi driver. Matul il-jum tal-ħadd Net News tkellem ma' ħbieb tal-Lenġel propju f'kafetterija li Lenġel żar 3 ijiem qabel l-inċident. Imniktin u għadhom ma jistgħux jemmnu b'dak li ġara, stqarrew magħna li hu kien persuna li wieħed seta' jiftaħ qalbu magħha. Ġentlhom tant li lest ibagħti hu biex jara lil ħaddieħor kuntent dejjem jitbissem u jġib ferħ kbir kull fejn ikun. Pal kien iħobb jom jaqra u jilab il-handball kull meta jkollu ċans. Propju ftit xhur ilu u tilef ħabib speċjali tiegħu propju ftit metri l-bogħod minn fejn seħħ l-inċident tiegħu. Minn dakinhar tal-inċident huwa xtaq ibih il-mutur għax baqa' dispjaċut ferm wara l-mewt ta' sieħbu. Jidher li dakinhar tal-inċident Pal ħareġ għal dawra fejn inserta kien hemm fotografu li ġibidlu ritratti waqt li kienet issuq. Waqaf jieħu kafè, xi ħaġa li kien iħobb jagħmel, iżda sfortunatament meta kien sejjer lura d-dar tilef il-kontroll tal-mutur tiegħu ħabat mal-barikati u tkaxkar għal diversi metri. Waqt li kienu qed jitkellmu magħna sħabu xtaqgħu jirringrazzjaw lit-tobba, l-infermiera u lil dawk kollha li ppruvaw jagħtu l-ewwel għajnuna lil Lenġel, li sħabu u anke lill-familjari kemm fuq il-post tal-inċident kif ukoll fl-isptar Mater Dei. Għajnuna li komplet anke wara mewtu. Matul il-jum tas-Sibt fi triq il-Kosta tpoġġew qatt ta' fjuri u xemat mill-familjari u sħabu tifkira għall-memorja tiegħu. Intant l-aħħar vjaġġ ta' Pal Lenġel se jsir is-Sibt 12 ta' Settembru b'kortejola jitlaq mill-Isptar Mater Dei għall-Ajruport Internazzjonali ta' Malta fejn imbagħad il-katavru ta' Pal jitlaq lejn l-Ungerija fejn hemmhekk issieru id-difna f'raħal twelidu.